Għal dawn il-festi tal-miliet, Caritas Malta ħabbret numru ta' inizjattivi għal dawk il-persuni li jinsabu waħedhom bħala alternattiva għall-ikla tal-miliet li tinżamm kull sena. Id-direttur ta' Caritas Malta, Anthony Gatt, sostna ma' Net News li aktar minn qatt qabel dan il-miliet numru ta' persuni għandhom bżonn għajnuna kemm mill-lat ta' ikel kif ukoll minħabba li qed iħabbtu wiċċhom mas-solitudni. U spjega li apparti s-servizz ta' tqassim ta' ikel fjum il-miliet, Caritas ser tkun qed toffri servizz ta' telefonati bejn il-11 ta' filgħodu u s-satejn ta' wara nofsinhar. Dawk li huma l-iktar fil-bżonn fejn ġenwinament ma jistgħux jippreparaw ikla, bis-sapport tal-Alfred Mizzi Foundation ħankunu qed inwasslu l-ikel għand dawn il-persuni rispett anke l-miżuri tal-COVID, però min għandu m'għandux diffikultà fil-mezzi imma jinsab waħdu ħajqat tal-miliet waħdu, nistgħu nagħmlu żewġ affarijiet. Jew nwaslulu rigal żgħir fuq il-tarġa tal-bib tiegħu, allura hemm dak il-kuntattu man xorta b'distanza, jew inkella nagħtuh ċempila jew jċemplilna. Julian Sammut, chairman ta' The Alfred Mizzi Foundation, responsabbli mit-tqassim tal-ikel f'din l-inizjattiva, saħa illi minn ċirkostanzi xejn pjaċevoli konvint illi ser joħroġ il-ġid. Minn kull deni wieħed jieħu l-ġid, għaliex is-soltu hawnhekk iktar minn 500 ruħ diffiċli li joqogħdu. Il-fatt li se nqasmu fid-djar ħanqasmu l-iktar nies. L-Arċisqof Charles Xikluna min-naħa tiegħu insista li f'dan il-miliet il-poplu Malti u Għawċi għandu b'mod speċjali jagħti widen lill-awtoritajiet tas-saħħa, iżda sostna illi importanti ma ninsewx lil qraba u ħbieb ta' madwarna illi jinsabu fis-silenzju ta' djarhom. Tajjeb ukoll li naħsbu f'xulxin permezz ta' telefonata, permezz tal-użu tax-social media, imma wkoll niftakru fis-sinifikat veru tal-miliet. Il-mulej li jitwielet f'maxtura qed jgħidilna biex aħna nagħtu ħajjitna anke permezz ta' ġesti ta' solidarjetà. L-Arċisqof appella sabiex naħsbu fil-proxmu mhux biss fil-festi tal-miliet iżda matul is-sena kollha. Matul is-sena min qed jiċċelebra anniversarju birthday jieħu ħsieb ukoll min għandu bżonn l-għajnuna, donation żgħira lil Caritas tkun qed tiċċelebra l-anniversarju tiegħek tgħin lil min m'għandux biex ikun jista' ikompli l-ħajja tiegħu kif jista' u inti timla qalbek ferħ kbir. Francesco Catania għal Net News.